Wasalna l-tielet programm f'din is-sensiela fejn qed nitkellmu fuq ir-rakkont li nsibu fl-Evanġelu tal-Apostlu Ġwanni kapitlu 4 fejn naraw il-Jexua jiltaqa' mal-mara Sammaritana ħdejn il-bir u jitloba ittieħ tazza ilma. Rajna kif Jexua irrevela lilu nnifsu bħala il-Messija lil dina il-mara li kienet midimba u qed ngħidu li din il-mara tirrappreżenta lilna li waqt li aħna konna midimbin, Jexua sejħilna u rrevela lilu nnifsu bħala dak li jista' isalvana minn dik il-ħajja li konna qed ngħixu. Rajna wkoll f'dana ir-rakkont l-statement ta' Jexua li issa ma naqpawx inqimu aktar ralla ġo xi santwarju tal-ġebel jew fuq xi għolja fuq xi muntanja x'imkien, imma nibdew nqimu l-Alla fl-ispirtu fejn nkunu f'dak kollu li nagħmlu u ngħidu u naħsbu u fil-verità. Jiġifieri billi nkunu ubbidjenti lejn il-kelma tal-Alla lejn l-istruzzjonijiet tiegħu, billi nkunu ubbidjenti lejn it-Torah. Rajna wkoll fit-tieni programm Jexua lil din il-mara kien qed jgħidilha biex tindem, tibdel ħajjita u tibda issa tadura verament il-Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Ġakob, Alla li għalina insibuh anke fil-Bibbja li għandna aħna. L-istess Alla ta' Iżrael. Nara kollu joħroġ minn dana ir-rakkont, imma mhux biss rajna wkoll kif Jexua kien qed jitlob tazza ilma lil din il-mara u li tieħ tazza ilma kien qed jgħidilha jien intik xmara, intik funtana li ma jaqaf qatt ġej l-ilma minnhom. U dana interessanti il għaliex qed naraw il-Alla qed jgħidilna tuni dak li intom għandkom. Anke jekk huwa ftit. U jiena intikom dak li intom qatt ma tistgħu takkwistaw. Dak huwa messaġġ ieħor li qed naraw f'dan ir-rakkont. Tuni dik it-tazza ilma tagħkom, żgħira kemm żgħira. U jiena lura intik xi ħaġa li inti qatt ma tista' takkwista. Għaliex aħna nafu li r-rikkezzi, il-ferħ, il-faraġġ, dan ma jiġux mid-dinja. Dawn l-affarijiet jiġu mingħand Alla. Id-dinja tista' tik imma bħalma nafu li l-affarijiet tad-dinja ileqqu għal ftit żmien u mbagħad meta titlaq id-dija tagħhom ma jifdal xejn. Imma dak li Alla qed itina għal ftit li aħna ntuh hija xi ħaġa li aħna qatt ma nistgħu niksbu waħedna. U għalhekk qed naraw li Alla f'dan ir-rakkont punt ieħor mir-raba' punt huwa t-tifħir li aħna rridu nagħtu lill-Alla permezz ta' kif ngħixu, permezz ta' x'nemmnu, permezz ta' kif naġġixxu, kif nitkellmu. U jekk ngħixu ħajja aħna ta' tifħir għall-mulej, il-mulej qed iwedna illi lura itina barkiet. Diġà rajna fl-aħħar programm fejn għadna li Alla f'Sofonija ikanta għanjiet ta' barkiet fuqna. Jiddikjara barkiet fuqna meta aħna intuh il-tifħir tagħna. Meta aħna nfaħruh. Alla lura itina xi ħaġa li aħna ma nistgħu qatt nakkwistaw. Prova ta' dan insibu ħafna fl-Iskrittura. Waħda minnhom partikolari li żgur jafa kulħadd fej ħanaqraw fuq rakkont ta' min ftit Alla għamel ħafna, ħansemmu ir-rakkont pereżempju ta' meta Jexua taw 5 ħobżiet u 2 ħutiet biex jitma' eluf ta' nies. Kien verament limitat f'dak li kellu qudiemu. Imma Jexua ħafideh dik il-limitazzjoni li tawh u meta qabad dawk ir-riżorsi limitati li taħ it-tifel u offrihom mill-Alla il-missier, Alla il-missier dawk ir-riżorsi limitati għamilhom infiniti. U nafu l-istorja ta' x'ġara meta Jexua qabad il-5 ħobżiet u 2 ħutiet u talab il-Alla. Nafu kemm il-qoffa intliet u kemm il-qoffa inġabret għax tant kien hemm ikel li ma ttikilx kollu. Dak huwa Alla tagħna. Dak huwa li Jexua kien qed jgħid il din il-mara Sammaritana ħdej il-bir. Tini t-tazza u jien intik xmara.
L-istess bħalma hawnhekk Jaxua lill-missier tagħ 5 ħobżiet u 2 ħutiet u Alla lura tal-li faħru lura taħ infinit li kelli taħ. Ma kienx hemm limitazzjoni. Ħafna aktar minn biżejjed. Imma dina mhix biss l-uniku skrittura li nsibu fil-Bibja fejn jidħol l-infinit li Alla jista' jtina fil-limitazzjoni tagħna. Hekk pereżempju tiġu miegħi fil-ktieb ta' l-ewwel Slaten ħanaqraw żewġ sejjer mit-Testament l-Antik ħalli naraw illi anke fit-Testament l-Antik Alla kien l-istess għax Alla ma nbidilx. Anzi Alla jgħid f'Malakija 3:6 jiena Alla ma tbiddilx. Dak Alla li kien fit-Testament l-Antik huwa l-istess Alla li nsibu fit-Testament il-ġdid. Għaldaqstant, jekk aħna rridu li jkollna dak kollu li seħħ fit-Testament l-Antik bħala barkiet, bħalma qednilkom il-ġimgħa l-oħra fil-programm ieħor, jekk intom tridu il-barkiet ta' Deuteronomju kapitlu 28 tidu timxu wara dak li Alla qiegħed jgħid li rridu nagħmlu biex nirċievu dawk il-barkiet. Mela kad tkellimna fuq biżżejjed, ejja ħanaraw xejn ir-rakkont marru miegħi fil-Ktieb ta' Slaten. Kapitlu 17 u ser naqraw minn versi 7 sa 16. U ħanitkellmu fuq il-profeta Elija. Wara xi żmien nixef il-wied għax ma kienx hemm xita fil-pajjiż. U ġietu kelmet il-mulej hekk. Mur Sarefta li ta' Sidunin u għammar hemm għax ordnajt hemm mara armla biex titimak. U qam u mar Sarefta. Mallu wasal bib il-belt jara hemm mara armla tlaqqat il-ħatab. Sejħilha u qal ġib li ftit ilma fil-ġarra ħanixrob. Ximmarret ġiblu reġa' sejħilha u qal ġiblu loqma ħobs miegħek u ġbitu ħaj il-mulej Alla tiegħek ma għandix ħobs, ma għandix ħlif mimli qid tqiegħ fil-ġarra u ftit żejt fil-kus. Ara nillaqqat żewġ laqxiet biex immur insajru lili u lill-ibni nikluh u mbagħad immutu. Għalila Elija la tibżax. Mur għamel bħalma qed, biss għamel l-ewwel lili minnu ftira żgħira u ġibili. U lilek u lill-ibnek għamel wara. Għax hekk qal il-mulej Alla ta' Iżrael, il-ġarra ta' tqiq ma tintemx u l-kus ta' żejt ma jonqos sa minn meta jagħti il-mulej xita fuq wiċċ l-art. U marret u għamlet bħalma qalla Elija u kielet u dara żmien twil. Il-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus ta' żejt ma naqas skont il-kelma tal-mulej li kellem Belija. Mela x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw l-istess ħaġa mara li kull ma kien fadalla id-dar mimli pon tqiq kemm tagħmel forsi jiġi x'ħobżiet żgħar, waħda li waħda tilfel, qaltlu ħammur insajjar dawk qaltu mbagħad m'għandniex niklu ħammutu bil-ġuħ. Elija Alla le. Alla għamel ftira lila qabel tiklu intu t-tifel. U tal-li kienet ħad tagħmel lilu l-ewwel Alla kien se jonora dak li kienet qed tagħmel. U minn dak il-ftit li din mara kellha, minn dak il-pon li din mara kellha, qed naqraw f'dan ir-rakkont illi it-tqiq ġol ġarra qatt ma naqsilha u l-kus taż-żejt qatt ma żvojtja baqa' ġej jitqiegħu ż-żejt. Dak huwa Alla li Jaxua kien qed jitkellem fuq ma' din il-maraħ bejn il-bir meta Alla tieni tazza ilma u jien intik xmara. Imma hemm rakkonti ieħor ukoll f'dan il-ktieb. Din id-darba ħammur fil-ktieb tat-tieni Slaten u ħammorru kapitlu 4 u ħanibdew naqraw minn vers 1 sa 7. Waħda mara minn nisa ta' wlied il-profeti għajtet l-Elisew u qalet il-qaddej tiegħek żewġi miet. U int taf li l-qaddej tiegħek kien jibża mill-mulej. Issa ġie dak li kien silfu biex jieħu żewġ u liedi l-sira tiegħu. Alla Elisew, x'nista' nagħmellek? Għajd li x'għandek fid-dar. Wieġbet, m'għandna xejn, il-qaddejja tiegħek ħlif dilka żejt. Qal,
mur issellef minn barra, kwis mingħand il-ġirien tiegħek kollha, kwis fira, u la ġġibx ftit, imbagħad idħol u għala il-bib warajk u wara wliedek, u sawwab f'dak il-kwis kollha. U dawk li jintlow warrabhom. Marret minn għandu u għalqet il-bib waraja u wara wlieda. Huma u jnowlula u hi issawwab. X'in intliet il-kwis qalet lil-bina nowwilli kous ieħor. U qalla ma baqax iżjed kwis u waqaf iż-żejt. Marret tarraf ir-raġel tagħha u qalilha mur bitħ iż-żejt u ħallas dejnek u intu wliedek tgħixu bil-qbija. L-istess qed naraw hawnhekk mara li ma kellix biex tħallas id-dejn li ħalla żewġa Eliżew il-profeta Alla mur aqbad dak il-ftit żejt li għandek, mur itlob il-kwis ġifri kontenituri fiex timla iż-żejt mingħand il-ġirien tiegħek. U dina hekk għamlet u b'dika il-naqa żejt li kellha bdiet tferraġ u daw il-kontenituri daw il-kontenituri kollha li kellha bdew jintlow. Sakemm intlow kollha, meta ntlow kollha iż-żejt waqaf. Qed naraw hawnhekk allura storja oħra ta' kif Alla minn xi ħaġa żgħira li għandna aħna fil-limitazzjoni tagħna Alla jista' jdawwar xi ħaġa għal l-infinit. X'qed naraw hawnhekk? X'inhu s-sigriet ta' da kollu? Il-fidi. Din il-mara lil Eliżew setet qaltlu isma' jiena bil-kus li għandi mimli żejt nista' nimla l-ġarra li ħanġib malt il-ġirien. U hemmhekk kienet titlef kollox. L-istess bħalma għamlet il-mara l-oħra ma' Elija. Lil Elija setet qaltlu isma' ħi ftit baqali ħaniklu jienu t-tifel u inti ara minn fejn ħadd mur iġġib tiekol. Imma le, ma għamlitx hekk. Bil-fidi għamlet dak li qal l-profeta. U l-ftit li kellha għamlet minnu ftira għall-profeta l-ewwel għal Elija. Fidi. U dak huwa dak li għax huwa qed jgħid din il-mara f'dan ir-rakkont. Qed jgħidilha ikollok il-fidi falla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Ġakob, ibdel ħajtek erġa' ejja adura lill-Alla ta' dana il-Bibja fil-kastana lill-Alla ta' Iżrael u bil-fidi. Dik it-tazza ilma li inti ħattini jiena nroddilek lura bħala xmara li ma tintemm qatt. Dak huwa Alla tagħna ħabib tiegħi. Dak huwa Alla li Jaxua qiegħed jurina f'dan ir-rakkont. Tinsiex xi qrajna fl-ewwel programm, Jaxua x'qallu lil Filippu. Qallu Filippu jekk rajt li rajt il-missieri. Mela jekk Jaxua qed jgħidilna tini tazza li intik xmara, l-istess ħaġa qed jgħidilna Alla tini t-tazza tiegħek u jiena intik xmara. Illi tixrob minnha kemm trid. Ma tieqaf qatt. U hawnhekk fejn ħafna jimmissjaw meta jiġu biex jirċievu mingħand Alla l-missier. Għaliex? Għaliex mhux kulħadd jemmen illi Alla jista' jagħmel dawn l-affarijiet. Il-problemi li Alla aħna mhux talli illimitajnieh talli tant warrabnieh illi aqas biss għadna nistgħu nemmnu li Alla jista' jagħmel dan l-affarijiet. Ħafna jemmnu li Alla jista' jfejjaq u sewwa jagħmlu. U naqbel magħhom. Għanna li Alla għadu jfejjaq sal-lum. Il-dawk li verament huma tal-fidi. Alla jfejjaqhom. Imma Alla ma jaqafx hemm. Ħafna jemmnu li Alla jfejjaq. Imma l-istess nies li jemmnu li Alla jfejjaq ma jemmnux li jista' jkollok kisra ħobs id-dar u Alla jimlilek il-kamra bil-ħobs. Għaliex għax il-Alla limitajnieh. Il-limitajnieh għal-fejqan biss. L-affarijiet l-oħra ma nagħtux kasu, ma qasbis nindenjaw ruhom naqrawhom. Fil-fatt hawnhekk qed kif rajt jiena żewġ rakkonti mit-Testament l-Antik ta' kemmu kbir Alla kemm lest li jbiddel xi ħaġa żgħira f'xi ħaġa kbira. Imma aħna normalment nitkellmu fuq l-ewwel storja li smajna tal-5 ħobżiet u żewġ ħutiet. Għaliex għax dik qiegħda fit-Testament il-ġdid u issa aħna dak naqraw u dak nistudjaw. Bħal dak li qallu Alla tat-Testament il-ġdid huwa differenti minn dak tat-Testament qadim. Le huwa l-istess Alla f'kollox, ma nbidel f'xejn. U
Nerġa' ngħid hawnhekk fejn ħafna jitilfu milli jirċievu dak li Alla għandu għalihom, għaliex Alla għandu barkiet. U stess qed jgħidilna, tuni u jien ntikom lura, tuni l-ftit u ntikom fl-infinit, faħruni u jien ntikom. Fejn il-fidi tagħkom? Hekk qallhom Jaxua lid-dixxipli li kellu miegħu. Ja nies ta' fidi żgħira. Imma aħna mhux talli aħna ta' fidi żgħira. Aħna qed jiġri eżattament kif Alla qalu qrajna daw qrajnihom fl-ewwel programm jew fit-tieni wieħed iż-żewġ skritturi mill-Ktieb tad-Dewteronomju kapitlu 4 u kapitlu 28 fejn Mosè qed jgħid isma' il-Alla ħajxerret il-poplu tiegħu mad-dinja kollha minħabba n-noqqas ta' ubidjenza u meta jagħmel hekk intom ħadd titkaxkru mal-paganiżmu, intom ħadd tmorru tadoraw l-Alla b'metodi foloz. U dan huwa il-raġuni għalfejn Alla mhux qed jisma' it-talb ta' dawn in-nies għax qed jitolbu minnhom lill-Alla ta' Iżrael imma bil-mod kif iridu huma. Ara x'jgħid Ġeremija. Ġeremija it-tieni kapitlu tal-Ktieb ta' Ġeremija vers 5 jgħid hekk ara. Dan jgħid il-mulej mara Ġeremija qed jitkellem dak li poġġielu l-mulej ġo ħalqu. Ġeremija kien profeta sewwa. Dan jgħid il-mulej x'nuqqas sabu fija missirijietkom biex tbedu minni u mxew wara l-fruwa u saru huma stess fruwa. Qed jagħmilha l-mistoqsija qed jagħmilha Alla x'nuqqas qed issibu fija? X'hemm li jiena ma nistax intikom? Xi tlabtuni bil-fidi u jiena ma tajtkomx? Din hija l-mistoqsija li qed jagħmel Alla. Min-naħa l-oħra qed jgħid qed tmorru issa wara l-fruwa u qed issiru fruwa bħalhom x'jiġifieri. Qed jgħidilna ġifieri qed tmorru taduraw u tqimu idoli pagani, statwi tal-kartapesta, statwi miksija bid-deb u l-fidda, statwi li jlibsulhom il-kuruni fuq rashom u ċrike ġo subajhom u jagħmluhom iżraben tad-deb. Statwi ma jitkellmux, ma jarawx, ma jisimgħux, ma jiċċaqalqux. U bħalhom issiru hekk qalilna f'dan il-vers Alla. X'nuqqas sabu fija missirietkom biex tbedu minni u mxew wara l-fruwa u huma saru fruwa. Ġifieri ma jiswaw xejn. Meta inti tadura dak li ma jiswa xejn, meta inti qed tadura Alla oħra, meta inti qed tadura Allat foloz li ma jiswaw xejn, inti tispiċċa ma tiswa xejn. Imma hekk fejn irridu noqogħdu attenti għax ħafna jaħsbu li l-idoli huma sempliċement statwi, mhux biss. Festi pagani wkoll huma idoli. Jekk inti wieħed minn dawk li tiċċelebra l-festi pagani, wieħed li tiċċelebra l-festi tal-Milied, tiċċelebra l-Easter, tiċċelebra San Valentinu, festi li Alla jabborri. Dawk għalik huma idoli. U Alla qed jgħidlek dawk qed tadura, dawk qed tqim bħalhom ħassir, ma jiswaw xejn u int ħadd tispiċċa ma tiswa xejn fruwa. Verament aħna ġejna malma illi jekk naduraw l-istatu nsiru bħalhom. Dan huwa tagħlim li nsibu fil-knejjes moderni llum Kristjani. Kollek jgħalmu iva u jikkwotaw ħafna skritturi anke mit-Testament l-Antik biex juruna li m'għandniex immorru wara idoli tal-injam u tal-deb u tal-fidda. U hekk għandhom raġun. Imma irridu nifhmu wkoll li jekk inti qed tadura Alla li m'għandux liġi, inti ser tispiċċa wkoll bniedem mingħajr liġi. U il-mument li inti qed tadura Alla li m'għandux liġi u allura issa inti sirt bniedem mingħajr liġi, hawnhekk fejn għandek il-problema. Tafu għalli ma skrittura deħlin, imma ħanaqrawha biex terġa' tinstema' u dak li jkun min qed jisma' forsi jażel li jimmedjata fuq dak li qed jisma'. Ejja ħammorru fil-Ktieb ta' Mattew. Mattew kapitlu 7 versi 21 sa 23, erba' tifrus kollox. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smawiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna jgħiduli mulej, mhux fismek ħabbarna aħna, u mhux fismek keċċejna xjatel, u fismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom. Warbu minn qudiemi
intom li tagħmlu il-ħażen. Translation oħra ta' intom li tagħmlu l-ħażen hija intom li ma timxux mat-Tora, intom li ma timxux mal-liġi. Dik hija t-tekst oriġinali u mhux bil-Malti. Imma x'qed naraw mela qed naraw li mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' Smowit iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fi Smowit. L-istess ħaġa li Jaxxua kien qed jgħid il din il-mara ħda il-bir kien qed jgħidilha hija għafejx kif qed tgħix u qin il-Alla ta' Iżrael kif suppost. Għax dik hija r-rida tal-Alla. X'inhi r-rida tal-Alla l-missier? Li aħna nkunu obbedjenti. Obbedjenti lejn xiex? Lejn il-liġi tiegħu, lejn l-istruzzjonijiet tiegħu, lejn it-Tora tiegħu. Dak li kien qed jgħid Jaxxua lil din il-mara, iva ħafna ħajkunu li jgħidu mulej, mhux fismek aħna pritkajna u ħabbarna, u mhux fismek keċċejna xjaten, u mhux fismek aħna konna nagħmlu l-mirakli, impoġġu jdejna fuq in-nies, nitolbu fuqhom u ma jfiequ mill-mart. Imma ma ninsawx bibtiegħi. Illi anke l-ispirtu tal-Antikrist jagħmel dawn l-affarijiet. Dan nsibuh fl-istess kotba tal-Bibja li nistudjaw. L-ispirtu tal-Antikrist ukoll jagħmel dawn l-affarijiet. Anzi, se jkun qed jagħmel dawn l-affarijiet aktar ma jgħaddi żmien issa aktar ma joqrob it-tmiem ta' din il-ħajja fuq din id-dinja, iktar se naraw l-Antikrist jagħmel dawn it-tip ta' mirakli biex minn għalih biex iqarraq bin-nies minn għalihom qed jaduraw il-Alla u flok imorru wara Alla ta' Iżrael imorru wara x-xitan, wara l-Antikrist. U għalhekk Jaxxua qallhom itilqu minn qudiemi. Intom li tippritkaw li ma tkomx taħt il-liġi, intom li tippritkaw li issa l-liġi waqgħet, intom li tagħmlu il-ħażen. U jekk forsi qed tmerini u ma taqbilx miegħi meta qed ngħid il-tekst oriġinali jgħid intom li ma timxux mat-Tora, ejja ħanaraw x'għandu xi jgħid l-istess Apostlu Ġwanni. Ġwanni fl-ewwel ittra tiegħu, it-tielet kapitlu, ir-raba' vers, kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi. Għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Mela dawk li jagħmlu l-ħażen, jiġifieri dawk li qed jagħmlu d-dnub qed jiksru l-liġi. Mela dak li qed jgħidilhom Jaxxua lilkom qatt ma kont nafkom warhom bon qudiemi intom li tiksru l-liġi. Għax tagħmlu l-ħażen. X'kien il-messaġġ hawnhekk? Il-messaġġ kien li isma' dak li tadura issir bħalu. Mela jekk dawn in-nies kienu qed imorru, is-Samaritani kienu qed imorru fuq l-għolja tal-Gerazim u jqimu l-Alla hemmhekk fuq dak l-artali Allat li kienu folots, x'kien qed jiġrilhom dawn? Huma stess kienu qed jiġu folots. Jekk kienu qed jaduraw Allat spiritwali mejta fruwa ma jiswaw xejn, daw kienu qed jiġu fruwa, kienu qed jiġu ma jiswaw xejn. Dak u il-messaġġ li qed naraw hawnhekk. Jekk tadura dak li hu fruwa, inti ssir fruwa bħalu. Imma min-naħa l-oħra x'aħna nafu li l-munita dejjem għandha żewġ ċuċuħ u rridu narawhom it-tnejn mhux bħalhom jagħmlu ħafna. Jaraw biss il-munita li qed jisimgħu tiġi malma lilhom u pritkata lilhom u n-naħa l-oħra tal-munita jibżgħu jdawruha. Taqqas iridu jdawruha biex jaraw x'inhi l-verità. Imma iva l-munita għandha żewġ ċuċuħ. U jekk inti tadura dak li hu fruwa issir fruwa, min-naħa l-oħra, jekk inti tadura lil dak li hu denju, jekk inti tadura lil dak li hu ġust, jekk inti tadura lil dak li huwa li jfejjaq, jekk inti tadura lil dak li huwa konsillier ta' raġeb, jekk inti tadura lil dak li hu, inti ħad tiġi bħalu. Dak li qalilna Jaxxua, jekk tadurawni, dak li qed jgħidilna jekk tadurawni tiġu bħali. Jekk nimxu wara Jaxxua, insiru bħal Jaxxua. Sens komun. Dan huwa messaġġ li kulħadd jgħallem. Anzi, it-tagħlim huwa li rridu nsiru bħal Jaxxua. U biex insiru bħal Jaxxua, rridu nimxu warah, rridu nfaħruh. U meta aħna nfaħru lil Jaxxua, meta nimxu wara Jaxxua, aħna ser insiru bħal Jaxxua. Bħalma inti tadura l-fruwa, issir fruwa, bħalma inti ma tadura xi ħaġa li ma tiċċaqlax, mejta spiritwalment, inti ħad tispiċċa spiritwalment mejjed, l-istess ħaġa jekk inti tadura lil Alla ħaj, inti ħassir bniedem spiritwalment ħaj.
Spiritualment ħaj ma tistax ma tkunx obbedjenti lejn Alla. Ma tistax ma tirrealizzax il-fatt illi Alla għandu il-lista ta' istruzzjonijiet li rridu nimxu magħha. Issa, ħaniġu għal talim differenti, talim illi żgur qatt ma nstema' fil-Knisja. U hawnhekk ħaniprova fi ftit ħin indaħħal 3 tifsiriet. Dak li smajna kollu sissa kien kollu talim li xi ftit jowwis forsi smajnieh meta nistudjaw dana ir-rakkont li qed nistudjaw Ġwanni kapitlu 4. Bħalma tilkom forsi li ma smajniex hija li Jaxwa kien qiegħed isejjaħ it-12 il-tribu ta' Iżrael biex jerġgħu jgħixu bħala familja waħda. Imma dak mhuwiex l-uniku messaġġ. Nerġa' ngħid diġà rajna 4 tifsiriet differenti, 4 punti li ħarġu minn dana ir-rakkont. Issa ħanaddu għal 3 rakkonti illi fejn jidħol dana ir-rakkont ta' Ġwanni qatt ma smajna t-talim bħalu. U noħodkom allura s-saħbib tiegħi naqra fil-ktieb tan-numri. Bil-fors ikollna mmorru fil-ktieb tan-numri, bil-fors ikollna naraw xi tgħid il-liġi ta' Alla għal-mara adultera biex inkunu nistgħu nifhmu x'kien qed jagħmel Jaxwa ma' dik il-mara. Alla qasjena meta kont qed nistudja dan ir-rakkont moħħi ħadni f'din il-biċċa partikolari fil-kelma t'Alla u meta mort niċċekkja ir-revelazzjoni kienet kbira u sabiħa tant li ma nistax ma nwassalix. Ktieb tan-Numri kapitlu 5 u ħanaqraw minn versi 16 sa 21. U hawnhekk ser nitkellmu fuq xi tagħmel mara adultera. Mara li nqabdet tgħix fl-adulterju, x'ser jiġri minnha issa parti mill-liġi ta' Alla. Ejja ma naġlux u ma npuntax subajna u ma nikkundannawx qabel tissimgħu dak kollu li għandi xi ngħid btiegħi. Mela, kapitlu 5 versi 16 sa 21. Il-qassis imbagħad iressaq il-mara u jqiegħda quddiem il-mulej. Jieħu mbagħad mill-ilma imqaddes f'biqja tal-furħar u mitrab tal-art tat-tinda u jħaltu mal-ilma. Il-qassis imbagħad iġib u jqiegħed il-mara quddiem il-mulej u jikxfilha rasa u jagħtiha f'idejha l-offerta tat-tifkira, l-offerta tal-għejra. U fejn il-qassis jibqa' l-ilma mor tas-saħta. Il-qassis imbagħad iġġiegħla taħlef u jgħidilha jekk int ebda raġel ma kellux jaqsam miegħek u inti ma tniġġistx u ma twarrabx minn żewġek, dan l-ilma tas-saħta ma jagħmillek xejn. Jekk inti tbegħet minn żewġek u tniġġist u xi raġel ieħor minn barra żewġek qagħad miegħek, hawn il-qassis iġiegħel lill-mara taħlef dan b'ġurament ta' saħta u jgħidilha jagħmel minnek il-mulej eżempju fis-saħta u ħalfa f'nofs il-poplu tiegħu billi iwaqqalek kuxtejk u jneffaħlek żaqek. X'għandu x'jaqsam da kollu ma' din l-istorja ħbib tiegħi. Mela hawnhekk l-ewwel nett diġà qed nitkellmu din hija parti mill-liġi xi ħaġa interessanti forsi aħna llum ma nemnuhiex għax tant aħna separati minn Alla illi qaqqas biss nemnuhom dal-affarijiet. Imma meta kienu qed jinkitbu dak iż-żmien dan il-poplu kien jemminha. U jien għandi fidi kbira li jekk kienu jresqu mara adultera, anzi, ħan ikkorreġi lil innifsi, jekk kienu jakkużaw mara li kienet adultera meta fil-fatt ma kienitx, jiena nemmen b'qalbi kollha li kienet tixrob dan il-mamor u ma kien jiġrila xejn. Għax dana huwa xi ħaġa li Alla qed jgħid jekk il-mara mhux vera tkun għamlet adulterju ma jiġrila xejn. Imma jekk il-mara tkun għamlet adulterju, dak l-ilma mor kellu il-konsegwenzi tiegħu. Jiena dan nemnu b'qalbi kollu li seta ġara. Imma x'qed naraw hawnhekk. Tinsewx aħna qed nitkellmu fuq mara li kienet miż-żewġa 5 darbiet, adultera forsi 5 darbiet. Kienet mara ħanejdu hekk, kienet mara tas-saħta f'nofs niesha. In-nies kienu jaħarbuha ħadd ma rid jagħmilha magħha. Fir-realtà
Jaxua ma kellu bżonn xejn mingħand din il-mara. Spiritwalment, għax fin-naturali jista' jkun li Jaxua kien bilanċ, jekk kienu ġej 4 sigħat mixi minn Ġerusalemm f'dik ix-xemx, jista' jkun li forsi spiċċalhom l-ilma u kellu laċċ. U rrid jixrob. Imma l-messaġġ bħalma dejjem qedtilkom tinsewx li Jaxua dejjem tkellem spiritwali u anke f'dan il-messaġġ Jaxua qed jitkellem spiritwali. Ma kellu bżonn xejn mingħand din il-mara. Imma Jaxua ħtieġlu jgħaddi minn hemm, qed taraw kif kollox qed jingħaqad issa meta nibdu naraw l-istampa, Jaxua ħtieġlu jgħaddi minn hemmhekk sabiex jieħu il-ħtija, jieħu il-mistħija ta' din il-mara u flokhom itija il-ġustifikazzjoni li hemm fih. Jaxua bħala l-qassis il-kbir tagħna ma bellalix li l-mamor għal 5 darbiet bħalma suppost tagħmel skont il-liġi, din hija dak li Kristu sallab mal-ewda il-kastik. Dak waqqa mhux il-liġi. Għax jekk waqqa l-liġi dil-mara ma kienet qed tagħmel xejn ħażin li kienet adultera, għax allura jekk m'hemmx liġi tista' tagħmel li trid. Dak li waqqa Jaxua il-kastik ma qabadx lil mamor u bella ħula 5 darbiet għax kienet miżżewġa 5 darbiet u r-raġel li kienet miegħu ma kienx tagħha. Minflok x'għamel Jaxua? Alla tini l-ilma tiegħek ħa nixorbu jien. Jaxua għalla inti l-adultera, inti l-kundannata, inti ħaqek tixrob dak l-ilma, imma għati li dak l-ilma li inti għandek u nixorbu jien minn flokok. Dan kien dak il-messaġġ li Jaxua kien qed jagħti il-din il-mara meta talaba dik it-tazza tal-ilma. Jaxua kien qed jgħidilha iqaf għamel id-dnub, iqaf għex fl-adulterju, indem, erġa' qbad it-triq it-tajba, erġa' dur lejn Alla ta' Iżrael u faħru qim lilu. Jien ser nieħu l-kastig tiegħek fuqi biex ma tiġix ikkastigata int. Nafu wkoll li Jaxua ħanaddu għal-punti uħar issa dak kien l-ewwel punt qedtilkom għandi 3, Jaxua Alla wkoll li kien jaf li kienet miżżewġa 5 darbiet. Fil-fatt, naraw dana fil-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 4 ħanaqrawhom ħalli kulħadd ikun jista' jsegwi x'qed ngħidu. Kapitlu 4 versi minn 16 sa 18 li jaqraw hekk. Għallilha Jaxua, mur sejjaħ lil żewġek u erġa' ejja hawn. U ġbitu l-mara? M'għandix żewġi. Għalilha Jaxua, sewwa qed, m'għandix żewġi. Int iżżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek, sewwa u ġibt. Dana kien fin-natural. Fil-fatti qaltlu naħseb inti profeta biex taf jiena x'għamilt l-ewwel darba li ntqajna fil-fatt hekk marret tgħidilhom anke fil-belt, qalli ħajti kollha qalli x'għamilt jien matul ħajti meta dal-bidem qatt ma ntqajt miegħu, naħseb ikolli ngħid iltqajt mal-Messija. Imma x'qed naraw bħalma qedtilkom anke spiritwalment hemm tifsira differenti. U jekk nerġgħu immorru lura għal dak li semmejna fl-istorja, jekk intom taqraw, mhux se noqogħdu naqrawhom issa ma tistgħu tmorru fihom jekk intom taqraw il-ktieb tat-tieni Slaten, kapitlu 17 versi 30 u 31 jgħidilna li f'dana il-pajjiż f'Samarija kien hemm 5 gruppi differenti ta' nies pagani li ssettiljaw f'dil parti ta' Samarija. Fil-fatt jgħidilna illi kull grupp dan iż-żewġ tivrus jgħidilna da kollu. Jgħidilna kull grupp kellu l-alla tiegħu. U mbagħad jgħidilna min kienu anke dawk l-arrat. U jgħidilna nisma' il-Babilonisti kellhom lil Marduk jew inkella isem li ħassibu fil-Bibja huwa Sukkot Baħot illi huwa isem
illi eżattament ma tantx hemm tifsira fuqu, ma dan huwa Alla li issemmi il-Bibja. Mela, wara l-Babilonisti kien hemm ukoll nies li kienu jissejħu Kuta u li kellhom Alla jismu Nergal, li dan interessanti kellu rasu forma ta' dundjan. Fil-fatt hemm Sukot Bechot tirreferi għal speċi ta' tajr ukoll tajjeb. Imma dana Nergal kellu rasu forma ta' dundjan. Kien hemm ukoll tribu ta' Hamat illi kellu Alla li kien jismu Asima, illi kellu rasu speċi ta' rasta papra. Kien hemm ukoll il-poplu Awin illi kellhom daw żewġ allat oħra, Nibħas u Tartaq, illi kienu rappreżentati minn kelb u minn ħmar. U kien hemm ukoll l-aħħar tribu ta' Sefarwajim illi kellhom l-Argamelek u l-Anamelek illi kienu rappreżentati minn Żiemel u minn Bal. Għaliex qed insemmihom da kollu? Għax jien għidtilkom illi fuq l-oljiet tal-Gerazim kien hemm it-tempji li s-Sammaritani kienu jadoraw il-Alla fih, hija storja twila, mhux ħanqogħdu nidħlu fiha f'dana il-ħin. Imma kienu jadoraw l-Alla hemmhekk flok marru Ġerusalem għax hekk kien għamilhom ir-re ta' żmien qabel, tajjeb, u meta ġew il-barranin, meta ttieħdu n-nies inferxa, meta ttieħdu n-nies ġol Babilonja, meta ġew lura il-barranin biex jimlew dil-art, ġabu magħhom l-allat tagħhom. U x'għamlu? Fit-tempji li kellhom is-Sammaritani poġġew daw l-allat foloz. Ma' żmien tħaltu is-Sammaritani ma' daw in-nies u iġġarrew magħhom kif dejjem fil-fatt Alla stess fil-tip ta' Deuteronomju, iġġarrew ma' daw in-nies u spiċċaw jadoraw l-Alla permezz tal-lat foloz. L-istess ħaġa bħalma naraw tiġri illum madwarna nies jissejħu Kristjani li jadoraw l-Alla permezz ta' allat foloz, permezz ta' festi foloz. Dik hija l-verità. Imma araw xejn l-istess kapitlu li kont qed naqralkom li konna qed nitkellmu fuq it-tieni Slaten vers 17, kapitlu 17 vers 33 naraw xejn. Huma kienu jadoraw lil Mulej. Imma kienu wkoll iservu l-allat tagħhom skont id-drawwa tal-ġnus li minnhom ġew eżiljati. Mela qed naraw dika it-taħwita daw in-nies spiċċaw jadoraw 5 allat foloz u ir-raġel li minn għalihom kienu miż-żewġin Alla ta' Iżrael ma kienx verament ir-raġel tagħhom għaliex għax kienu qed jgħixu f'adulterju. Qed taraw kif l-istampa taqa' kollha biċċa u tiġi stampa sħiħa ħbir tiegħi. Qed taraw xiex kien qed jirreferi għal xuha. Meta għallek miż-żewġa 5 darbiet u r-raġel li għandek issa mhuwiex tiegħek spiritwalment kien qed jgħidilha inti tadura l-Alla ta' Iżrael permezz ta' dawk il-5 allat foloz minn għalhekk li dak huwa issa Alla da huwa Alla li qed joħsibek mentri mhuwiex għax int qed tgħix f'adulterju ma' daw il-5 allat foloz. Xi ħaġa oħra naraw illi tinsawx din il-mara lil Jaxua għalklu isma' inti aqwa minn Ġakob missierna, ġifieri kienet temmen f'Ġakob, kienet temmen f'Alla ta' Ġakob. Imma l-Alla ta' Ġakob kienet tqimu permezz tal-allat foloz li kien hemm fuq dawn l-oljiet. U għalhekk Jaxua Alla ir-raġel li għandek issa mhuwiex tiegħek, jekk int min għalik li Alla huwa Alla tiegħek bħalissa mhuwiex għax inti qed tibdlu. Interessanti ħafna. Xi ħaġa oħra it-tielet punt mhux se ntawwal ħafna fuqu mhux għax għandi għalfejn jew għax għandi xi raġuni ma ntawwalx ta' ġifieri, naf li se naqala ħafna kontroversja b'dak li ħanajt hija huwa spiritwalment ukoll kien qed jirreferi għat-Tora. Spiritwalment Jaxua kien qed jgħidilha din il-mara inti miż-żewġa il-5 kodba ta' Mosè u qed tadura allat foloz.
qed tadura xi ħaġa falsa. Dak li qed tadura mhuwiex ir-raġel tiegħek. Inti miż-żewġa u daw il-5, il-ktib tal-Ġenesi, ktib tal-Esodu, ktib tan-Numri, ktib tal-Levitiku, ktib tad-Deuteronomju, fejn insibu l-liġi tal-Alla. Spiritwalment dak li Jaxua kien qed jgħid. Forsi xi darba nagħmlu suġġett fuq dan qedtilkom mhux se ntawwal ħafna f'dan il-programm biex ma ntawluhx il-wisq, ma daka huma it-tlet punti it-tlet tifsiriet l-oħra li joħorġu minn din l-istorja li żgur li qatt ma smajna talim fuq. L-iktar messaġġ importanti f'dana ir-rakkont huwa dak li Jaxua qal lil din il-mara. U fil-fatt illum qed jgħidu lilna wkoll. Mhux qed jgħidilna biss adurawni, mhux qed jgħidilna biss faħruni, ma qed jgħidilna nisma' tini id-dnub tiegħek. Tini l-iżbal tiegħek. Tini s-saħta li għandek fuqek int minħabba id-dnub. Itfaħħhom fuqi, ħanġorhom jien. Dak li qed jgħidilna Jaxua bħalma qal il dik il-mara. Meta qalla tini dak l-maqmor li suppost ħadd tixrob inti, u nixorbin minn flokok. L-istess ħaġa qed jgħid lili u lilek. Tuni l-ilma tagħkom, għalhekk qedtilkom lilna wkoll qed jitlobna tat-silma Jaxua. Tuni l-ilma tagħkom u nerfgħu jien. Ifqu għejxu il-ħajja li qed tgħixu, ifqu għejxu fid-dnub. Ifqu għejxu fis-saħta. Duru u erġgħu ibdew kunu obbedjenti lejn il-kelma tal-Alla l-Missier, lejn it-Torah, lejn il-liġi tiegħu. Dak li qed jgħidilna Jaxua, qed jgħidilna ejjew għandi intom li l-kol tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. M'għandniex għalfejn nħossu l-ebda toqla. Jekk aħna nagħtu dak li għandna nagħtu lil Jaxua, jekk aħna verament se nfaħru lil Jaxua, jekk verament se nimxu wara Jaxua u nkunu obbedjenti lejn il-kelma tal-Alla, nkunu obbedjenti lejn il-liġi perfetta tal-ħelsien, m'għandux għax ikollna toqol. Għaliex hija liġi perfetta tal-ħelsien, inti tkun ħieles. Taraw kemm għandna għalfejn nirringrazzjaw il Jaxua għal dak li għamel għalina. Għax dak li ma kienx jaf x'inhu d-dnub bibtiegħi Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Daka il-messaġġ se nwaqqaf il-programm tiegħi għallum inkomplu nitkellmu fuq dan is-suġġett għandna ħafna affarijiet xi ngħidu għax nistgħu nidħlu wkoll fuq it-tifħir differenti li Jaxua qed jitkellem fuq f'dan ir-rakkont kontra it-tifħir kif taraħ id-dinja, għad hemm ħafna affarijiet x'ngħidulkom. Għal dastan ħbib tiegħi bħalma ngħidilkom dejjem sakemm nerġgħu naslu għal programm ieħor qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.